Ma nistgħux nibqgħu nkunu passivi quddiem l-aġir tal-Avukat Ġenerali Victoria Buttigieg. Bl-Organizzazzjoni Repubblika tgħid li f'pajjiżna l-kriminalità organizzata għandha moħħha mistrieħ li tista' tagħmel li trid. F'konferenza tal-aħbarijiet li saret quddiem il-bini tal-qorti, il-President tal-Għaqda Repubblika Robert Aquilina spjega kif ippreżentaw l-ewwel kawża li qatt saret kontra l-Avukat Ġenerali. Qed nagħmlu dan għaliex l-Avukat Ġenerali irrifjutat li tobdi ordni tal-maġistrati inkwirenti li tressaq il-kriminali tal-Pilatus Bank il-qorti fuq ħasil ta' flus u reati serissimi oħra li jġorru pena sa massimu ta' 20 sena ħabs. Robert Aquilina qal li l-Għaqda Repubblika ma tistax tibqa' passiva quddiem dan id-disprezz tal-liġi u għalhekk qed titlob lill-qorti biex tiddikjara l-ordni tal-Avukat Ġenerali invalida u nulla u biex tibgħat lura il-każ lill-Avukat Ġenerali biex dan ikun rivedut. Bl-assistenza tal-Avukat Jason Azzopardi l-Għaqda Repubblika għandha wkoll informazzjoni dwar Mehmet Tazli, wieħed mill-persuni illi xedu fil-każ tal-Bank Pilatus. Id-deċiżjoni tal-Avukat Ġenerali hija imma la fede u raġonevoli anke għaliex f'Ottubru li għadda wara li f'Marzu il-maġistrat inkwirenti kien iffirma mandati ta' arrest sabiex jiġu arrestati il-persuni indikati minnu u li jgħixu barra minn Malta, f'Ottubru li għadda wieħed minnhom Mehmet Tazli kien preżenti hawn ġew fil-qorti, saru l-kontroeżami minn żewġ avukati mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali u x'kien spiċċa jixed dan tħalla jitlaq il-barra mill-awla, tħalla jitlaq il-barra mill-qorti u telaq il-barra mill-pajjiż. U issa ġejjin jgħidulna illi qegħdin jibdew il-proċess sabiex il-mandati tar-arrest ikunu eżegwiti. Aħna jidrilna li dan huwa totalment inaċċettabbli u skandalus u fuq din għandha tinġar responsabilità. Repubblika qalt li dan kollu huwa xhieda ta' kemm il-kriminalità organizzata għandha moħħha misrieħ li b'Victoria Buttigieg u Banjolo Gafab bħala Kummissarju tal-Pulizija, il-ġlieda tal-Istat kontra l-kriminalità hija dgħajfa ħafna u għalhekk qed jitħallew jagħmlu li jridu. Il-Partit Nazzjonalista min-naħa tiegħu fi sqarrija insista li dawn l-iżviluppi kollha jikkonfermaw li l-Avukat Ġenerali hija kompliċi fil-pjan tal-Gvern biex jitgħatta l-iskandlu tal-Bank Pilatus.